Il-primawla tal-Qorti Ċivili ċaħdet it-talbit kollha li saru f'kawża li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Greco, deputat nazzjonalista Adrian Delija, fetħu kontra l-avukat tal-Istatu li fiha talbuh jirkupra l-fondi li qalu li kienu frodati fil-ftehim ta' tmexxija ta' 3 sptarijiet pubbliċi minn Vitals u Stewart Healthcare. Fit-talbit tiegħu il-Partit Nazzjonalista qal li l-avukat tal-Istat ma kellux bżonn l-awtorizzazzjoni tal-Gvern biex jaġixxi għax qal li l-Qorti tal-Appell tagħtu din l-awtorizzazzjoni biex jiddefendi lill-Istat Malti. Fir-risposta tiegħu l-avukat tal-Istat wieġeb li l-Partit Nazzjonalista rrid li l-Qorti tippronunzja ruħha dwar sejbien ta' dawk li sejjaħ fatti li l-Qorti tal-Appell ma sabitx u m'hemm ebda deċiżjoni dwarhom. Sostna li l-Qorti tal-Appell għadet ferm attenta li ma titix forma ta' direzzjoni kif intalbet mill-Partit Nazzjonalista. Tenna li ma kellux is-seta li jieħu tali azzjoni anke jekk awtorizzat mill-Gvern għax dan ma jistax jagħmlu ħlief meta l-liġi ssejjaħlu li jagħmel hekk. Fis-sentenza tagħha l-qorti preseduta mill-imħallef Tonja Bela kwotat parir mill-imħallef irtirat Anthony Borg Barte spjega li kieku l-avukat tal-Istat jingħata l-istess prerogattivi ta' Ministru bħal dik li jaġixxi min jeddu inkun qed impoġġu rasa l-isfel id-demokrazija. Għalli dan ifisser li tkun qed tinħoloq dak li sejjaħ bħala superkariga li tkun il fuq minn dawk eletti u mill-eżekuttiv tal-pajjiż biksur ċar tal-prinċipju tas-separazzjoni tal-poteri. L-imħallef Bela tenna li waqt li l-avukat tal-Istat jista' jaġixxi min jeddu skont il-Kostituzzjoni, fl-istess waqt qal li dan ma jfissirx li għandu l-obbligu li jaġixxi min jeddu fejn m'hemmx liġi li speċifikament titlob minnu hekk. Qal li kieku kellu din il-fakultà assoluta nkun qed nersqu lejn terren perikolus għax tant poter fideh jista' anke jimmina id-demokrazija u s-saltna tad-dritt. Għali waqt li l-avukat tal-Istat m'għandux ikun soġġett għal direzzjoni jew għal kontroll ma jfissirx li jista' jgħaddi minn fuq kulħadd bħal romblu ta' żrar. Dwar it-talba tal-Partit Nazzjonalista biex tkun il-qorti li tordnalu jieħu azzjoni, l-qorti sostniet li xogħla huwa li tiskrutinja l-emilu mhux tissostitwixxi id-diskrezzjoni tal-avukat tal-Istat jew tagħti direttivi ta' x'għandu jagħmel għax qal li tispiċċa istess tikser il-liġi u l-Kostituzzjoni. L-imħallef Bela temm jgħid li l-Qorti tal-Appell kienet ċara għall-aħħar dwar min kellu jġor responsabbilta dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet u nnotat li l-avukat tal-Istat jissemma darba biss tul is-sentenza u mhux f'dan il-kuntest. Kien għal dawn ir-raġunijiet li l-primawla tal-Qorti Ċivili iddeċidiet billi tiċħad it-talbit kollha li saru mill-Partit Nazzjonalista.